L-MCAST f'dawn is-snin għattiena ħafna u issa wasanna fi stadju illi irridu nikkonsolidaw inkomplu nollu l-livell diġà għoli u dan ħajtina ċans illi l-ewwel nies inġibu f'post wieħed l-istituti kollha u allura qegħdin nisperaw li jkun hemm ħafna iżjed sinerġija bejn l-istituti nkunu nistgħu noffru programmi ġodda, programmi ta' kwalità għolja. Waħda mill-affarijiet li tieni sodisfazzjon kbir huwa il-relazzjoni li saħħaħna mal-industrija, hemm rabta mill-qrib ħafna mal-industrija u neħu gost li ħanħalli dan il-wirt warajja. Hija istituzzjoni verament importanti li tikkejter għal firxa wiesa ta' studenti minn level 1 sa level 6 u nasib dak huwa l-challenge kif teżżomm din ir-reputazzjoni tajba, kif se tiżviluppa iktar, kif se tikkejtera u tgħin dawn l-istudenti illi għandhom din il-ħajra li mmorru fuq l-aspett vokazzjonali. Nasib dak huwa strength qawwi tal-MCAST u importanti li nkomplu nisviluppaw u nkomplu ovvjament nieħdu konsiderazzjoni il-bidliet kbar qed isiru l-ħin kollu fl-ekonomija kemm ta' pajjiżi kif ukoll tal-Ewropa kif ukoll tad-dinja u nasib dak huwa challenge kif tista' l-MCAST iżżomm ruħha dejjem aġġornata ma' dawn it-tibdiliet.